L-elezzjoni ġenerali 2026 tniżlet fl-istorja mhux biss bħala appuntament elettorali li jkejjel il-polz tal-poplu imma xtat għall-ewwel darba raba rebħa elettorali mfila lill-Partit Laburista. Fis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar il-ħadd filgħaxija l-proċess tal-att tal-voti b'mod elettroniku ħaffef il-proċess. Ir-riżultat uffiċjali jekk naraw in-numru ta' voti li ġew mitfuha kienu ta' 312,129 li minnhom voti validi kien hemm 306,036 u voti invalidi 6,093. Il-Partit Laburista kiseb 158,444 vot, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista kiseb 136,723 vot. Dan ifisser li l-Partit Laburista ġab 51.77% tal-voti, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista ġab 44.68%. Id-differenza ta' voti bejn il-partiti l-kbar kienet ta' 21,721 vot. Il-Partit Laburista tella 36 siġġu u l-Partit Nazzjonalista tella 29 siġġu, ma' riżultati siru kol dak li jissejjaħ ripeskaċ. Fejn tara li partit ma tellax biżejjed siġġijiet biex jirrappreżenta n-numru ta' voti li ġab, inti tista' tella lil dak il-partit numru ta' kandidati biex ikun jista' jilħaq dak il-persentaġġ. Infatti dak sar dak il-proċess min-naħa tal-Kummissjoni Elettorali u l-Partit Nazzjonalista tella żewġ kandidati oħra li huma Frank Tabone Frank Anthony u Abela Ketkuti Ġenes. Il-pass li jsegwi huma l-elezzjonijiet każwali fejn kandidati li telgħu minn żewġ distretti jirrilaxxaw wieħed minnhom. Imbagħad naħdmu għal mekkaniżmu tal-ġeneru li hemmhekk ukoll hemm il-kalkolu ta' kemm telgħu nisa fil-Parlament u tara l-persentaġġ, eċetera, eċetera, biex iġġib bilanċ li r-rappreżentanza tal-sess l-inqas rappreżentat li normalment ikun in-nisa u mbagħad ittellaħħom sa kważi 40% tar-rappreżentanza. F'ħarsa lejn il-partit iż-żgħar ADPD ġabu 3,996 vot, Momentum 4,700 vot, Aħwa Maltin 1,845 vot, Imperium Ewropa 167 vot u żewġ kandidati indipendenti bejniethom ġabu 161 vot. It-tnejn filgħodu stess il-Kummissjonarju Elettorali Prinċipali Joseph Camilleri preżenta r-riżultati uffiċjali tal-Elezzjoni Ġenerali 2026 lill-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono. Elezzjoni ġenerali oħra ddiet, kull waħda bl-istorja tagħha. Il-polozz tal-votazzjoni li stiġillaw ir-riżultat tpoġġew fil-kaxxi tal-kartun il-ħadd filgħaxija stess. Qegħdin fl-Strong Room tal-Kummissjoni Elettorali fin-Naxxar jinħarġu biss meta tasal elezzjoni oħra biex jitqattaw.